Nitkellmu dwar il-mużika, programm li jfittex li jiskopri l-aqwa talenti ċkejkna minn madwar id-dinja Io Canto li xandar fuq kanale 5 għażel żewġ tfajlit Maltin bħala l-finalisti. Television Malta żar lil dawn iż-żewġ tfajlit waqt it-taħriġ tagħhom hekk kif il-ġimgħa dieħla iħallu Malta biex jikkompetu f'din il-kompetizzjoni prestiġjuża. Iltaqa' magħhom jingħad. Jiena Xauna Vassallo. Jiena Veronica Rotin. U aħna finalisti ta' Io Canto. It-talent fil-kant ta' dawn iż-żewġ tfajliet, Xauna ta' 13-il sena u Veronica ta' 9 snin, wassalhom biex isaħħru ġurija internazzjonali u saħansitra jikkwalifikaw għal finali fi programm ta' kalibru f'dak li għandu x'aqsam mal-kant, Io Canto. Għal minnu mitħla ta' dan il-qasam, jaf li għal dan il-programm li jixxandar f'ħin prime time fuq l-istazzjon Kanale 5 jintażlu fost l-aqwa talenti minn madwar id-dinja, fetajiet ta' bejn il-5 u s-16-il sena. Il-fortuna riedet li dawn l-istudenti jafu li l-xulxin u saħansitra jitħarġu fl-istess skola mill-allima Gillian Attard. Għatma ma stajt nimmaġina, ma minn dejjem kienet il-ħolma tiegħi u dejjem xtaqt niġi fil-post kif għedha u vera ferħana. Eċitata naqra, imma fl-istessin vera ħanħu gost, nafli ħanħu gost u irrida tiġi l-ġurnata, ħaj nara dak l-istejġ l-kbir u kun vera ferħana. Tħossni vera eċitata u ferħana u nixtieq ngħid thank you ħafna lil-kull min itjejni bħalissa. Ovvjament forsi għadek żgħarek stennejt li ħatasal anke f'dan il-livell? Le, ma tantx stennejt, ma ġifieri anke jien kull dejjem kont noħlom ta' kont żgħira li forsi nkun qiegħda f'dak is-stage nibda nkanta u ġietni. L-entużjażmu ta' dawn iż-żewġ tfajliet huwa ferm evidenti. L-allema tagħhom Gillian Attard ilha tħarreġ lil Xauna għal 3 snin u lil Veronica għal sena u nofs. Għandi l-Xauna li rasa jibsaw determinata, meta ngħid rasa jibsa b'mod tajjeb, pożittiv. Mbagħad għandi l-Veronica li hija softoje, teddy bear dik, ħelu ħafna. Għandhom karattru ħelu ma jgħidux, jistudjaw flimkien. Il-proċess tal-għażla jkun wieħed kemm xejn twil u metikolus maqsum fi 3 stadji. Gillian Attard tgħidilna li matul dan il-proċess saħansitra serqu l-attenzjoni tas-sur Mast u għallim tal-mużika Taljan Luca Pitteri li se jkun qed imexxi l-orkestra li magħha dawn iż-żewġ tfajliet mistennija jkantaw. L-allema tagħhom tgħid li l-livell tal-kantanti Maltin għandu jħabbata ma fost l-aqwa. Bħalissa t-taħriġ li għaddejn minnu it-tfajliet huwa wieħed intensiv li jinvolvi li jitħarġu ripetutament f'kanzunetti li tawhom il-produtturi tal-programm Io Canto. Il-programm se jibda fit 8 ta' Settembru bit-tfajliet iħallu xtutna mill-ġimgħa d-dieħla stess. Dan il-programm se jkun ippreżentat minn Jerry Scotti u lilin mill-kompetizzjoni nfisha fejn se jiġu ġġudikati minn personaġġi magħrufa f'dan il-qasam se jtihom l-opportunità jkantaw u jiltaqgħu ma' personaġġi magħrufa ferm. Awguri lil Xauna u Veronica b'dik l-istorja wasalna fit-tmiem dan